Il-Qorti Ewropea għad-drittijiet tal-bniedem sabet li l-Litwanja ħatja fuq ifriżar ta' qassi fuq ċittadini tagħha. Dan meta fil-Qorti tal-Litwanja fl-2021 ir-raġel ġie mċaħħad milli jieħu somma fissa fix-xahar minħabba l-bżonnijiet tiegħu, inkluż għall-kura tal-kanċer u biex iħallas għall-avukat mingħajr ebda raġuni ta' xejn. Dan meta l-Qorti tal-Litwanja kienet anke ħadet deċiżjoni li tifriża l-kontijiet tal-bank tal-akkużat li kien jinkludi l-ammont ta' 350,000 euro u anke l-karozzi tiegħu. Dwar dan il-każ One News tkellem mad-deputat Laburista l-avukat Edward Zammit-Lewis li tkellem dwar kif kien gvern Laburista li ressa emendi fil-Parlament dwar l-ordnijiet ta' sekwestri, ifriżar u konfiska fil-liġijiet ta' ħasil ta' flus, servizzi u swieq finanzjarji. Dan il-każ li nqata' 3 ilu ixxejjen għal kollox dak li qal il-Partit Nazzjonalista, speċjalment mill-kellim tiegħu il-membru l-onorevoli membru parlamentari Kelly L'Aquilina Alfej, u jxejjinhom fi 3 modi. Jxejjinhom għaliex qed jgħid illi minu indagat, minu investigat, jew minu akkużat u l-familja tiegħu li ċertament u għandu l-preżunzjoni tal-innoċenza, però l-familjari tiegħu ċertament illi m'għandhomx x'jaqsmu, għandhom ikollhom ħajja deċenti. Qed jgħid ukoll li l-prinċipju ta' proporzjonalità illi dak inti illi għamilt ħażin għandek tirrispondi għalih u anke sakemm ikun hemm is-sentenza ikun hemm ordni ta' friżar għal dak l-ammont, mhux għall-ammont kollu. Zammit-Lewis tkellem dwar ir-realtajiet li jsibu qudiemhom in-nies u kif din il-liġi ittejjeb ir-realtajiet tan-nies. Kellna realtajiet fejn persuna jirċievi ammont minn wirt illi żgur ma rċevihx minn kriminalità, però dak jiġi friżat. Kellna diretturi ta' kumpaniji illi jkunu akkużati huma, però ċertament il-ħaddiema tal-kumpanija għandhom jirċievu l-pagi u daw huma ir-realtajiet tal-familji li aħna tiwieġbu. Din is-sentenza qaltilna kemm għandkom raġun sentenza tal-Qorti ta' Strasburgu dwar id-drittijiet fundamentali tal-bniedem li tat raġun lil Robert Abela illi jressaq dal-abbozz u li jgħaddi kemm jista' jkun malajr. U fl-istadju tal-Kumitat se nkunu qed nikkwataw dal-każ narbu tas kontra l-Litwanja biex ngħidu kemm il-Gvern kellu raġun. Dawn l-emendi fil-liġi għaddew mit-tieni qari fil-Parlament nhar it-tnejn li għadda, b'dan issa jinsab fi stadju ta' Kumitat.